diġà jeżistu f'ċertu komunitajiet dwar il-manifestazzjoni tal-festa. Ma tantx ura li jemmen fil-volontarjat, turi li anka il-sistema ta' demokrazija fil-Knisja ma tantx hija dak li tixtiequ nifhmu forsi jiena u inti. U dan kien kollu id-dokument. Wara dak sar studju sissa fil-Magħluq, mod individwali fil-Magħluq, għax diskussjonijiet ta' dialogu fil-Magħluq. Demokrazija. Iva, għalhekk ma qbilniex miegħu. Ma nistgħux nitkellmu fuq demokrazija Għalhekk ma qbilniex. Permetti li ftit. Father David, inti saċerdot qed tismagħhom jitkellmu dawn jiena daw ġennewni f'daqqa waħda bis-serjetà kollha. Kont ħansir dilettant tal-festa. Żgur minn is-sensi. Jiena mir-Raħal Ġdid għandna l-aqwa festa tad-dinja. Zom. Inti minn fejn inti sinjura? X'tiċċelebra inti? San Giuseppe del Kristu Re minu. L-aqwa wieħed huwa Kristu Re. Mhux hekk? Imma issa missieru żomm daqsxejn. Ippermetti li ta' b'sens umoristiku wieħed kien jagħmel l-imwiet u s-siġġijiet u l-oħor kien jagħmel il-mirakli ħabib tiegħi. Jiġifieri sewwa. Father David, kun naqra paċenzja bija. Spjega li x'inhu jiġri vera ma qabaċċart, eh? Mela. Ħana bad kumment li qal Salvu. Le, għax oġobni. Interessanti oġbok kummenta Salvu ġifieri, eh? Le, għax naħseb qiegħed subaħ fejn hemm il-ġerħa. Jena bħala saċerdotu għalija li huwa l-qalbi l-aspett reliġjuż. U Salvu qal fuq l-aspett reliġjuż dak is-siġġu vojt jgħid kollox. Għalli jekku. Jekk għaddejja il-konsultazzjoni biex l-aspett reliġjuż insaħħuh, inti ejja. Jekk trid tissaħħaħ l-aspett reliġjuż, Salvu laqat il-musmar. Minu responsabbli minn dal-aspett? Skużi ftit, minu responsabbli ta' dak is-siġġu mill-aspett kollu ta' diskussjoni? Minu l-kap ta' diskussjoni? Monsignor Guder. Is-siġġu fojt. Kellu jiġi Monsignor Guder għalija jiena. Mhux hekk? Il-festa mhux il-ġimgħa tal-festa biss, imma s-sena kollha. Jiġifieri inti biex tagħmel. Ħana jgħidlek jiena meta kont is-seminarju aħna konna ndumu 9 snin. U darba fix-xahar kienu kollna vakanza. Mis-sibt tal-ħadd immorru d-dar. Qabel ma mmur għand ommi jien, kont imur il-maħżen tal-armar. X'tant qiegħda f'demmi di jien. Jiena ma mmurx hemm biss għax inħobb nara l-Anġlu jew il-Pellandri mmur hemm għax hemm ħbiebi li kbirt magħhom. Li mhumiex xi nerds daw li jagħmlu biss il-kitsch. Daw moderni wkoll jiġifieri li kieku u le jiena ħanejdulkom jiena taf minn nibża minn nissew għax in-nissew jiddu lek sew, mbagħad jagħmlu lek minn wara aħjar xi ħadd li taffeqit miegħu. Imma all right. Jien kont għalija il-festa tant qiegħda f'qalbi jiena. Li meta kien ħareġ dak id-dokument kien xokk. Inti taqbad magħna. Aħna miegħek is-sena kollha. Aħna jekk tinqala tieqa tal-kopla x'in naf mill-mosta sewwa. Lil min tiġi tgħid inti biex iżid mhux minn tal-armar tmur. Lil nassibna l-ħin kollu korpus tagħmlu bina, il-moti tagħmilhom bina. Il-ġimgħa kbira kollox tagħmel. Inti taqbad magħna aħna l-problema tal-festi. Biss inti għamilt mistoqsija tajba. Il-karozza tagħmel il-mekkanik biex tirrestawra kemm ħsara x'inhi. Issa nafu x'inhi, jew forsi ċertu jien naf ksur ta' liġi li jkun hemm fil-marxi u hekk. Daka
Is-soluzzjoni ġiġa qiegħda qudiemna. Aħna għandna strutturi fil-pajjiż. Għandna l-awtoritajiet. X'inhu ma dak xhur ta' liġi fil-marċijiet? Jena sebajnek fuċċa għedin, inti mux ximkien. Ja, ġili jkunu ximkien ieħor ukoll hija. Ġili jkunu ximkien ieħor. Jekkem. Teħnaqra il-mikrofon. Meta darba kienu qalu. Tuni ċans daqsxejn. Iġifieri, permetti li fadda, ħuna paċenzja bil-mod. Ħan professor kontroll. Iġifieri, ksur ta' liġi ju li xi ħadd jinżal flok fit-triq u żiżaq u barra. Tini ċans nara ħo paċenzja, sur direttur. Għax qed insemmu persuna illi kellu jiġi hawn. Suppost qiegħed bil-qedaw biex jitkellem mill-att reliġjuż, issa daħal fil-ktieb u xi dokumentu dan iġol. Sur direttur għandi filmati, hu paċenzja. Li jmur lura fl-1988 f'ċelebrazzjoni tal-festa ta' Kristu Rej. Il-portatori jolna daqsxejn u paċenzja. Dawn huma ħafna żgħażagħ qegħdin jaqbżu dak huwa Dun Anton Guder, kappillan ta' raħal ġdid, jaqbesu jola ma' żgħażagħ bżaqqhom barra bit-t-shirt. Iġifieri, skużawni ta' qegħdin naraw dan il-filmat dik is-sena fl-1988 jiena kont hemm iġifieri, ma kontx bżaqqi barra x'kun żgħid bżaqqi barra jien kienu jitwerlu da skemm kont magħluq. Qed naraw hemmhekk ukoll qiegħed anki fiċ-ċirku, fil-fatt minn hawn ftit ieħor se naraw anki fuq l-idej il-Dun Anton Guder u f'xi ħin ukoll anki idoq il-kurunetta jew klarinet, ġifieri il-marċ kien jidher la sal-1988. Dun Anton Guder qed nara fuq l-ispalli hemmhekk kienu ħobbu l-marċ. Issa ħu paċenzja, Father David. Le, ara. Tista' tgħid li ġaralu daqshekk minn dikinhar sal-lum da. Ma hija dika. Jiena meta tiġi mara toqgħod tgħidli kontra r-raġel, nidilha inti tiegħek tgħidli u tgħidlix tar-raġel. Sewa. Issa dik ħajwieġbek hu. Ejwa, le. X'inbidel f'moħħu. Jiena saqsejtek. X'inbidel minn dikinhar sal-lum. Ħawieġbek. L-ewwel neta x'qed jagħmel ħażinu. Xejn, mhux qed jagħmel ħażin, anzi qed jagħmel tajjeb. Issa x'inbidel, x'naħseb li nbidel jiena l-impressjoni tiegħi hu illi iridu speċi ta' hekk knisja tal-elitisti li jekk inti iċċabċab qudiem l-istat u anti xi tip ta' jinna fek ħamallu jew iridu tip ta' isu ikonoklazmu x'taqbad tgħidu illi r-reliġjon jekk inti tesprimija b'mod naqra hekk ikkulurit. Naħseb dik li jiena il-problema hija ideoloġika. Hija konflitt bejn modelli ta' spiritualità. Naħseb diki jiena. Xi ħadd iweġibni għad id-domanda. Jista' jkun illi dan għala kollu dawn ħafna regolamenti li qed jippruvaw jagħmlu ġodda minħabba l-inkwiet li kien jaqala fil-marċi pereżempju. Ġieli ċans, wara sa nispiċċa l-mistoqsija. Jista' jkun illi sfortunatament minħabba il-politika il-kasili tal-banet spiċċaw wieħed tal-Labor u l-ieħor tan-Nazzjonalisti. Iwa, qed nitkellem fuq affarijiet reali. Dawn huma affarijiet li tmisshom bidejk jien niftakarhom. Kazin għandu President deputat Laburista, Kazin jiftaħ ieħor il-President tiegħu deputat Nazzjonalista. Biex ikunu bilanċjati, mhix qed nikdeb qed ngħid il-verità jien, qed nikdeb jew mhux qed nikdeb jien. Le, jiena qed nagħmel domanda, jistgħu jkunu uħud minn daw il-każi illi waslu għal dan Dun Anton Guder jiddeċiedi illi. Sajna flar. Il-problemi fil-festi. Mhux issa għalu, jien niftakar inna sejrin biha dik kantalina minn 1983. Il għaliex l-imġiba f'ċerta marċi kien qed tiddiġeneruha. Issa ma naċċettawx illi fil-festi hemm xi affarijiet irridu nirranġawhom. Naqblu. Naqblu. Qed tifhem? Mela, permettili. Tantu hekk. Ja samiu taħta fadin tiegħek li tisa' nitkellem. Qed tifhem?
tantu hekk illi aħna bħala aqda każin tal-banet fl-ewwel seminar